Jum il-ħelsien għandu jservi opportunità biex kull wieħed waħda minna jirrifletti fuq is-sinifikat tal-ħelsien ta' poplu u x'għandu jfisser dan il-ħelsien illum 37 sena wara fis-soċjetà. Hekk stqar l-avukat Tony Abela li sostna li l-ħelsien huwa mibni tarġa fuq oħra, dritt mibni fuq ieħor. Irrefera d-drittijiet li kiseb il-poplu Malti tul is-snin mid-dritt li tittella l-bandiera Maltija għad-dritt tal-vot lin-nisa u l-irġiel kollha u saħansitra għal drittijiet introdotti riċentament fix-xhur li għaddew bħad dritt tad-divorzju u għall-unjoni ċivili. Dan tal-aħħar jifforma parti mill-isforz li qed isir għall-iktar libertajiet ċivili f'pajjiżna. Hawnhekk Abela rrefera għal ħelsien ieħor, dak li jippermetti li kull individwu jgħix ħajtu mingħajr ma jkun diskriminat minħabba twemmin, nazzjonalità, diżabilità jew orjentazzjoni sesswali tiegħu. U appella l-ugwaljanza fost il-poplu biex kull individwu iħossu milquh fih dan is-soċjetà. Tony Abela għala id-diskors tiegħu billi sostna li minkejja li l-ħelsien totali hija xewqa ta' kulħadd mhijiex raġġunġibbli. Madankollu il-ħidma għal din il-mira għandha tissokta għal ġid ta' kull individwu u tas-soċjetà Maltija.